Il-Gvern se jkun qed jagħmel dak li hu possibbli sabiex jgħin il-Kunsill Lokali ta' San Ġwan jirranġa l-ħsarat strutturali wara li ġġarraf u waqgħet biċċa mis-saqaf tal-bini tal-Kunsill. Waqt żjara li għamel fl-uffiċini tal-Kunsill, is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Gvern Lokali José Herrera saħaq fuq l-importanza li l-ħaddiema tal-Kunsill ikollhom post bla periklu minn fejn jaħdmu u li fih ir-residenti ta' San Ġwan ikunu jistgħu jinqdew. L-għajnuna nofruha billi nassiguraw illi fil-ġranet li ġejjin il-Kunsill jkollu fond alternattiv minn fejn jopera. José Herrera qal li se jkun qed jitlob investigazzjoni sabiex jinxteħed dawl fuq il-proċess ta' xiri ta' dan il-post fis-sena 2000, kif ukoll fuq ix-xogħlijiet li saru f'dan il-bini u n-natura tal-ħsara li saret. Naturalment irid ukoll nagħti ordni lid direttur responsabbli mill-Gvern Lokali biex jinvestiga ftit u jara eżattament x'wassal għal din it-traċedja f'din il-binja. Iktar il-qoddim, il-Kunsill ta' San Ġwan għandu jiċċaqlaq għal post ġdid fil-ġnien Kering Grek la darba l-proġett tal-ġnien jitlesta. Intant ġie suġġerit li l-Kunsill għandu temporanjament jopera mill-Klabb tal-Boċċi ta' San Ġwan stess, minkejja li dan il-post ma joffrix il-faċilitajiet u l-ispazji kollha li hemm bżonn. Sakemm isir dan it-trasferiment jew sakemm ikun żgurat minn perit li l-bini huwa sigur, il-ħaddiema tal-Kunsill li nataw istruzzjonijiet biex jaħdmu kemm jista' jkun il-barra mill-bini tal-Kunsill. Fuq dan il-bini, il-Kunsill għandu dejn ta' madwar 90,000 euro. Sena u nofsilu l-bini kien diġà wera sinjali ta' ħsarat strutturali fil-kantina, problema li mbagħad issewwiet. Iżda ħaddiema qalu li ftit wara nnutaw xi problemi żgħar, imma qalu li qatt ma bastru li seta' jaqa' biċċa mis-saqaf. Is-Sindku ta' San Ġwan Etienne Bonello Dupuy qal li l-Kunsill għandu bżonn post adegwat u ringrazzja lis-Segretarju Parlamentari José Herrera tal-għajnuna li l-Gvern qiegħed joffri.